L-analiżi tal-Professional Wealth Management fi ħdan il-Financial Times li poġġiet id-due diligence tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment Malti fl-ogħla livell fid-dinja mhux sorpriża għar-regolatur ta' dan il-programm f'pajjiżna. Mowa News Carmel De Gabriele tenna kif it-test u wieħed rigorus ħafna. L-opinjoni tiegħi naħseb li huwa tlaqwa fid-dinja il-mod ta' kif jitħaddem. L-opinjoni tiegħi hemm ċans jgħaddu minn postijiet oħrajn u ma jgħaddux minn hawn. Diversi nies. De Gabriele żied jgħid li dak li sejjaħ qarbil fin ħafna u approvat mill-Kummissjoni Ewropea joffri numru ta' vantaġġi. ċerti pajjiżi narhom jiena laqqas ma ftitlax kiżejjed tal-bqedi fl-Ewropa, da ma għaddewx biex netek bil-proċess kelli għaddi il-Gvern Malti trudiju, mluka pajjiż da ġifieri u biex ngħidlek il-pora verità ħafna minn daw li jiġu hawnhekk kważi sarħu rashom minna l-ħaġa għaliex jafu li m'għandux ikun hemm intoppi mal-Ewropa mod ġenerali bħala European Commission ġifieri. Innota kif pajjiżna juża sistema mill-iktar rigorużi. Ta' tara dawn il-kumpanji due diligence minn huma nies li jaħdmu fuqhom għax naturalment naraw anke nies li qegħdin jagħmlu dan ix-xogħol. Għad nota da biċċiet minn huma ex-FBI, ex-CIA, għadna nitkellmu nies li jafhom fejn it-toqob kollha qegħdin biex jagħdu daw. Għalhekk tenna li pajjiżna għandu jibqa' jsegwi x'qed jagħmlu l-kompetituri tiegħu f'dan l-aspett filwaqt li jżomm fuq quddiem ir-reputazzjoni ta' pajjiżna kif qiegħed jagħmel bħalissa. Minn ta' quddiem ħafna. Ħafna minn ta' quddiem qiegħda. U naħseb li ma' żmien tkompli tieħu reputazzjoni tajba għaliex aħna għandna bħalna fl-infanzja minnix ħafna li bdejna 3 snin mhumiex xi ħaġa grandjuża daw qegħdin nitkellmu ġifieri perjodu pjuttost qasir. Ma minn keda kollu ġan tfajna mal-parti ta' quddiem. Ġifieri ma noġejbi kbiri li ma' żmien nkunu dejjem iktar il fuq milli wieħed jista' jrana llum. In-nota fost oħrajn li n-nies li qed tiġi ħafna minnhom huma ta' livell għoli ta' edukazzjoni u jiġu Malta biex jiftħu negozju u jippjanaw li jgħixu f'pajjiżna. Intant il-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jkun propju suġġett diskuss il-ħamis 10 ta' Awwissu fil-programm Nistaqsu għal ħabta ta' 28 ta' filgħaxija.